Justin Mallija ta' 25 sena minn Bormla indbat 7 snin ħabs wara li ammetta li saraq żewġ midalji storiċi b'valur ta' madwar 400,000 euro. Is-7 snin jinkludu sentejn tal-li kiser il-ħelsin mill-arrest. Flimkien ma' sentenza ta' ħabs, il-Maġistrat Nadine Lija ordnat biex jiġu konfiskati 20,000 euro li kienu miżmumin għal ħelsin mill-arrest. Il-każ jimur lura 18 ta' Marzu ta' din is-sena, meta ġie arrestat ftit sigħat wara li nqabad minn kamra tas-sigurtà jisriq il-midalji rari tas-seklu 19 mill-Mużew Marittimu fil-Birgu, wara li jagħmilha birruħu li hu impjegat fil-post. Fit-19 ta' Marzu, Mallija tressaq il-qorti mixli li saraq il-midalji u li kiser sentenzi ta' ħelsin mill-arrest. Għall-ewwel u ma mettiex iżda mbagħad biddel fehmtu aktar tard. U kien qal li qatt ma basar kemm kienu prezzjużi dawn il-midalji. Raġel Indjan ta' 49 sena resident is-Siġġiewi inżamm arrestat wara li wettaq atti sesswali fuq it-trasport pubbliku ta' tal-linja. Fil-qorti, il-pulizija spjegat li waqt vjaġġ mill-Belt Valletta għal Taslima, ir-raġel allegatament infex fatti sesswali fuq mara. Skont il-vittma, waqt li l-Indjan kien bil-qiegħda ħdejha u beda jimbotta l-parti ġenitali tiegħu ma' kuxtejha, il-maġistrati lejn Rizzo sostniet ma' raġel li għall-akkużi miġjuba kontrih u jista' jieħel sa massimu ta' 7 snin ħabs. Fil-waqt li hu wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih, id-difiża ma talbitx għal ħelsin mill-arrest u bekk l-akkużat inżamm arrestat.